Il-kandidat nazzjonalista u sindku ta' San Ġiljan Albert Buttigieg sostna li jaf min huma l-persuni li rridu jwarbuh mill-Partit Nazzjonalista. Huwa qal dan f'intervista mal-Gazzetta llum meta ġie mistoqsi mill-ġdid dwar l-allegazzjonijiet li kien għamel f'artiklu fuq it-Times li kompla jikkonferma il-ġlied intern li għadu jiddomina fid-Dar ċentrali. Dakinhar kien sostna li uffiċjal tal-Partit Nazzjonalista u jgħid li l-kontrattur ewlieni b'interess kbir f'San Ġiljan li se jkunu qed jalqulu ħalqu. Dan għax kien qed jitkellem kontra ċerti proġetti fil-lokalità tiegħu ta' San Ġiljan. F'artiklu Buttigieg ilmenta li l-partit fil-fatt warbu għal kollox waqt il-kampanja elettorali u għalla ħansom ibjuh għal 30 biċċa tal-fidda. Mal illum Buttigieg kompla jsostni l-pożizzjoni tiegħu u qal li l-Partit Nazzjonalista m'għandux għalfejn jieħu azzjoni kontrih la m'għamel xejn kontra l-istatut. Madankollu wara li ħareġ b'dawn l-allegazzjonijiet, Albert Buttigieg kellu jidher quddiem il-Kummissjoni Etika, Dixxiplina u Midja Soċjali tal-Partit Nazzjonalista wara li evidentament aras bil-kbir irjuż kbar fih dan il-Partit Nazzjonalista. Fl-ewwel sessjoni ta' votazzjoni bikrija għal kariga ta' viċi kap tal-Partit Nazzjonalista, is-Sindku ta' San Ġiljan ma ddejjaq xhur li tmexxija tal-partit li għadu attiv fil-Partit Nazzjonalista. Fuq il-profil tiegħu fuq Facebook huwa tella ritratt minn ġewwa d-Dar Ċentrali u kiteb hekk: "Jien qiegħed hawn ma mort imkien u biħsiebni nibqa' hawn minix baħri tal-Bnazzi." Konferma oħra tal-ġlied li għadu jiddomina fil-Partit Nazzjonalista kienu l-kummenti tas-Sindku Nazzjonalista tan-Naxxar Enmeri Muscat Fenekadami ftit tal-jemilu lil din il-Kamra tal-Aħbarijiet. Dakinhar mal-mikrofonu ta' One News hija sostniet li tinsab iddispjaċuta ħafna għal fatt li l-Kummissjoni Etika u Dixxiplina tal-Partit Nazzjonalista għadha sikta dwar il-pożizzjoni tal-partit fuq l-istess sindku wara li kienu xlewwa b'konflitt ta' interess u saħansitra intalbet ir-riżenja mill-kariga tagħha. Li daħlu fil-situazzjoni u jisu qatt ma reġgħu tkellmu fuq. Iva ħafna. Jiena edha f'pożizzjoni li għadni le ma nafx. Ġifieri m'għandi xejn nikkummenta. Hija kienet ġiet akkużata b'konflitt ta' interess fuq proġett fin-Naxxar u ntalbet tir-riżenja mill-kap tal-partit Bernard Grech. Ftit tal-ġimgħat ilu il-Gazzetta Malta Today irrapportant li l-Kummissjoni ma kienet sabet ebda ħtija fil-konfront ta' Muscat Fenekadami, iżda żammet din id-deċiżjoni sieħtka biex ma timbarazzax lil Bernard Grech. Madankollu meta One News kien staqsel lil Bernard Grech dwar dan, huwa kien qal li għad m'hemmx deċiżjoni fil-konfront tas-Sindku Nazzjonalista tan-Naxxar. Dan minkejja li kienu għaddew aktar minn 7 xhur minn meta skatta l-proċess intern fil-Partit Nazzjonalista kontrija. Hekk kif jiġi konkluż il-proċess statutorju tal-Partit Nazzjonalista. Sorsi ta' One News fid-Dar Ċentrali kienu sostnew li r-raġuni li kull żvilupp fuq is-Sindku tan-Naxxar baqa' mistur hija l-biża' li l-kap jispiċċa imbarazzat.